Fil-Parlament beda t-tieni qari ta' abbozz ta' liġi li għandu jsaħħaħ il-protezzjoni ta' adulti f'sitwazzjonijiet vulnerabbli. Il-Ministru Giulia Farrugia spjegat li qed ikun propost li kull min jaħdem ma' dawn il-persuni ikollu ċertifikat ta' approvazzjoni li juri li qatt ma kien involut f'abbuż u li dan jitneħħa minnu fih jekk jinstab ħati ta' abbuż. F'dan il-każ isem dik il-persuna jiddaħħal f'reġistru u tkun projbita milli terġa' taħdem ma' dawn il-persuni. L-abbozz jipprevedi wkoll pieni ta' ħabs multa jew tnejn ljuma għal min jaħbi jew ma jirrapportax każi ta' abbuż filwaqt li jintroduċi sistema ta' intervent u appoġġ lil vittmi, inkluż il-possibilità ta' ordnijiet tal-qorti biex jipproteġu lil persuni vulnerabbli. Aktar qabel, il-Parlament beda jiddiskuti wkoll abbozz ta' liġi dwar l-awtonomija personali tal-persuni b'diżabilità li jsaħħaħ il-jett tagħhom li jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom stess. Il-Ministru Farrugia spjegat li minflok sistema fejn kuratur jiddeċidi f'isem il-persuna ser tiġi introdott il-kunċett ta' persuna ta' appoġġ li tajn iżda ma tiddeċidix minflokha. L-abbozz jipprevedi wkoll il-ħolqien ta' bord ta' salvagwardja għall-awtonomija personali li jissorvelja dawn il-proċessi. Fisem l-oppożizzjoni, id-deputat Graziella Gallia qalet li l-oppożizzjoni taqbel mal-prinċipji tal-liġi u appellat biex jiġi assigurat li jkun hemm riżorsi adegwati, taħriġ u aktar għarfien biex il-liġi tkun tista' titħaddem b'mod effettiv.